Id-distribuzzjoni tal-ilma f'pajjiżna sa minn dejjem kienet ta' sfida għal poplu u min imexxih. Sa mill-ewwel insedjamenti f'pajjiżna dejjem inħasset il-ħtieġa li jinħażen l-ilma u aktar tard mal-milja ta' snin l-aktar mal-wasta tal-kafalliri f'Malta, id-distribuzzjoni tal-ilma kienet priorità assoluta sabiex jissokta l-iżvilupp ta' pajjiżna. Mill-akwadott li kien l-ewwel forma ta' sistema ta' distribuzzjoni tal-ilma, illum għandna sistema komplessa li sservi lil kull dar. Lil kull istituzzjoni kummerċjali u lil kull azjenda, irrelevanti fejn jinsabu e kif is-sistema tal-lum hija mifruxa madwar il-parti l-kbira tal-pajjiż. Għandna areas illi jisolbuna ilma u jkunu f'areas remoti ħafna, però jkollna applications u jkollna nservuhom l-ilma wkoll. Dawn l-areas inħobbu nagħmlu pajpijiet ikunu neħdilhom aħna temporani u nwasslu l-ilma propju għal dawn ma tkunx xi ħaġa faċli ħafna, jkun hemm ħafna applikazzjonijiet mal-MEPA għax ikunu f'areas outside development kif qed ngħidu, però jkollna nagħmluha wkoll. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika f'ħdan l-Unjoni Ewropea, Malta għandha biss 188 metru kubu ta' ilma naturali kull persuna għal kull sena. Dawn in-numri ipoġġu lil pajjiżna fost l-aktar 10 pajjiżi fid-dinja bil-ma skars. In-nuqqas ta' xita li tinżel ta' kull sena tkompli tagħmel is-sitwazzjoni aktar diffiċli u ż-żieda drastika fil-popolazzjoni u l-influss turistiku jkomplu jżidu mad-diffikultajiet ta' din l-isfida. Iżda għal din id-domanda hemm sistema li bid-diffikultajiet u l-isfidi kollha jirnexxilha tlaħħaq. Mhux biss, iżda tiffunzjona b'tali mod li tista' tilħaq għal aktar sfidi immedjati u oħrajn li l-progress fil-futur kapaċi jkompli joffri. F'dawn l-aħħar żewġ diċenji, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma żviluppat f'organizzazzjoni moderna li ta' kuljum tad-dotta teknoloġija innovattiva u soluzzjonijiet prattiċi li aċċertaw li fid-djarna jasal ilma ta' kwalità u kif meħtieġ. Tkellimna ma' dawk li huma responsabbli u jamministraw id-distribuzzjoni tal-ilma u staqsejna ftit kif finalment jasal l-ilma fil-vit tagħna. Mela, għandek sistema li hija pjuttost sempliċi imma hija komplessa biex tiġi maniġjata. Għandek sistema fejn għandek il-production sources huma tnejn, għandek l-aru u għandek l-inwa tal-pjan. Ta' użikament huma supply sources li finalment sibruhom ġol-ġibjuni. Mil-ġibjuni mbagħad jiġu distribwiti għal ġo l-irħula minn dawk ngħidulhom trunk mains. U bażikament l-irħula għandek il-meters tal-irħula prinċipali li jiġu subdivided mbagħad ġo kategori ġo meters oħrajn li huma fragmented minn ġo dawk iż-żoni. Fej finalment huma jażal konsumatur minn meters individwali. Sistema li tlaħħaq l-2000 kilometru ta' kanen taħt l-art. 260,000 konsumatur, 3 impjanti ta' desalinazzjoni tal-ilma, boreholes, pompi tal-ilma, meters u strutturi teknoloġiċi ġodda, illi jagħmlu waħda mill-aktar sistemi ta' distribuzzjoni tal-ilma effiċjenti fid-dinja. Sistema li tiġġedded u li minn żmien għal żmien tkompli tiżviluppa. Infatti l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tħares li mhux biss tinvesti f'apparat u materjal ġdid sabiex taċċerta li s-sistema titħaddem fi prattiċi ekonomiċi tajbin, iżda wkoll tħarrex lil ħaddiema tagħha sabiex ikomplu jkunu aġġornati b'metodi ġodda ta' kif għandhom joperaw is-servizz u jsaħħu l-effiċjenza għall-klijent. Sistema hija komplessa ħafna, imma llum wieħed qed taċċa waqt mill-control room wieħed jista' jimmaneġġja prattikament id-distribuzzjoni u anka is-sources li fidjaw dik id-distribuzzjoni distribution system. Tajjeb għandna sistema ta' telemetrija u bażikament minn hemmhekk aħna nikkontrollaw day in day out is-sistema kollha b'mod holistiku. Illum is-sistemi diġitali jkomplu jgħinu sabiex dan il-proċess ta' distribuzzjoni jkompli jittejjeb. Iżda meta wieħed jikkunsidra li din l-infrastruttura taħt l-art ilha titpoġġa ftit ftit għal dawn l-aħħar 50 sena, kif jirnexxilhom isibu l-kaptu tas-sistema kollha? Minn żminijiet ta' fejn il-Waterworks bdiet iżżomm il-pjanti, aħna bqajna dejjem nibnu fuqhom. Illum għandna sistema ta' dik li jgħidula GIS, hija Geographic Information System, fej prattikament iddiġitajżajna il-mejniet kollha tagħna
li qegħdin fuq fuq sistema tal-Maltese Islands. Bażikament għandna sistema komplessa u qed irid jgħid li hemm xejn inqas minn il fuq minn 2000 kilometru ta' mejniet. U dan qed niskludi is-servizzi tal-konsumaturi, jiġifieri hemmhekk imbagħad għandna xi 1000 kilometru ieħor ta' service pipes. Jiġifieri pratikament qed nitkellmu fuq over 3000 kilometers of pipes and service mains. Is-sistema imsejħa Geographic Information System, jew aħjar GIS, tensa biex jiġu adottati strateġiji ta' tqassim u ppjanar li jiddeterminaw l-operat tal-korporazzjoni billi jiġu identifikati l-lokazzjonijiet primarji li jagħtu informazzjoni li permezz tagħhom jittieħdu deċiżjonijiet essenzjali sabiex jitnaqqas ir-riskju u l-ħela fil-waqt li jittejjeb l-operat. Tul is-snin is-sistema ġiet aġġornata b'tali mod li llum tagħti dettall ta' fejn jinsab kull arloġġ tal-ilma, valve, tappijiet, kanen fosħ tejjeġ oħra. Permezz ta' transmitters imwaħlin fuq l-arloġġ tal-ilma jintbagħtu messaġġi permezz ta' sistema tar-radju li jidentifikaw varjanzi u jagħmlu analiżi kontinwa ta' tqassim minn arterja għal l-oħra. Dawn il-punti strateġiċi jagħtu l-informazzjoni meħtieġa sabiex isir il-monitoraġġ meħtieġ u b'hekk l-inġiniera jintebħu b'diffikultajiet u ħsarat li jistgħu jinqalgħu. Teżisti control room fil-water services li għandha monitoraġġ tas-sistema kollha. Jiġifieri aħna kull punt li nippumpjaw l-ilma għandna meter. U f'kull punt fejn irċievu l-ilma għandna meter ukoll jiġu reġistrati dawn il-meters jiġu mqablin bejniethom. Jekk ikun hemm xi ħsar, ovvjament ikun hemm diskrepanza u nindunaw biha. Din hija importanti ħafna għax kemm meta jkun hemm elba tat-temp minn sħana l-kesħa u viġiversa, kif ukoll ikun hemm xi terremoti fil-biġin tal-baħar ta' Malta, dan isir ksur li jekk ma tkunx taf bih taħli ħafna il-mod sakemm tinduna. Kemm il-darba qegħdin nitkellmu dwar il-ħsarat, tajjeb ta' min isemmi li bħalissa l-korporazzjoni qiegħda tadotta strateġija ġdida fl-użu ta' materjal aktar b'saħħtu li jaċċerta aktar durabilta mod speċjali fil-ġranet sħan tas-sajf jew fil-kesħa qalila ta' jannar. Il-pajpiet inbidlu wkoll fejn qabel kien ikun cast iron komuni, cast iron li ma kienx magħmul b'ċertu sena, lażmien nużaw nodjular cast iron li huwa maljebil ħafna jiflaħal l-istress u ma jinkisirx. Ġewwa wkoll għandu cement lining huwa lining speċjali tajjeb għall-ilma tax-xorb, jiġifieri, però li ma jħallix il-ħadid imisma l-ilma, allura jifforma xi sadid jew affarijiet li mhux suppost ikunu qegħdin fl-ilma. U anke plastik. Plastik s-servizzi tal-ilma qed nużaw HDPE u anke polypropylene. Dawn huma materjali reġenti, tixtrihom b'mod adekwat inkella jkollok ħafna affarijiet li mhux tajbin, ħafna materjali mhux tajbin. Però huma materjali differenti li jagħtu iktar stabilità lis-sistema u tnaqqas il-ħsarat. Iżda l-ebda sistema ma hi infallibbli u s'intendi network ta' din il-komplessità ikollha tlaħħaq ma' sfidi kbar kemm għaliex l-apparat u l-materjali jgħaddi żmien minn fuqhom kif ukoll għaliex piedi jew saħansitra solari taħt l-art in-natura tagħmel tagħha. Għalhekk fl-eventwalità ta' ħsarat il-ħaddiema ddedikati tal-korporazzjoni jintervjenu fl-immedjat sabiex isewwu. Dawn il-komplikazzjonijiet mhumiex biss attribwiti għal kanen taħt l-art. Iżda ħsarat jistgħu seħħu wkoll f'kull parti tas-sistema. Għalhekk tul is-snin ittieħdu miżuri sabiex fl-eventwalità ta' problema f'żona, żona oħra tilqalija. Ma' żmien saru ħafna żviluppi u s-sistema bla dubju komplit tittejjeb. Iżda f'dan kollu, fejn wasalna bejn illum u l-bieraħ? Fil-passat, importanti ninsemmiha, l-ilma kien jinqata mhux għax kien ikun hemm ħsarat, imma kien jinqata ma kienx hemm ilma. Ħafna nies jiġifieri ndunaw x'qed jiġri, kulħadd tagħmel tank fuq il-bejt biex ikun jista' jkollu ilma meta ma jkunx hemm ilma. Però din is-sistema nbidlet issa. Proviżjoni tal-ilma għandna u għandna biżejjed u hemm għal kulħadd, għandna excess capacity wkoll. Però
Min water service ħadet stanza sta fej għaxtaf li konsumatur għandu tankijiet u tista tagħmel xi maintenance. Nabdu periodi ta' ftit sigħat u nagħmlu maintenance fuq is-sistema tagħna. Ovvjament din bħal karozza u bħal kull ħaġa li għandha bżonn il-maintenance trid tagħmilha maintenance regolari inkella tispiċċa tiddegrada b'mod li ma tkunx tista' tirkupraha. Il-ġeografija ta' gżiritna tkompli tagħmel id-distribuzzjoni tal-ilma aktar diffiċli. Tlajja u nżul, għolja wara l-oħra. Hekk hija magħmula gżiritna. Wieħed jifhem li kemm il-darba numru ta' rħula u bliet jinsabu fuq għoljiet, id-distribuzzjoni tal-ilma trid tkun mejjuna pompi apposta. X'Imajjer u Wiedien m'għandniex pajjiżna. U l-parti l-kbira tal-ilma naturali jinsab maħżun taħt Wiċċlart. Għaldaqstant, l-ilma jrid jiġi ppumpjat biħsieb sabiex jitnaqsu l-ispejjeż u tissaħħaħ l-effiċjenza. Għandna sistemi diversi. Ovvjament fejn għandek il-high areas daw bil-forsi jiġu boosted. Mela aħna għandna sistema ta' mejnijiet li huma fidjat minn pompi u daw l-pompi bażikament inżommu inadequate pressure fis-sistema via dal-boosting systems. Fejn għandek sistemi fejn għandek l-irħul qegħdin taħt il-livell tal-GBU, għall-ovvjament niffidjahom by gravity systems. It's as simple as that bażikament. Il-kumplessità hija għax hemm ħafna u hemm sistema li tiġi mantenuta, jiġifieri komda għandek it-telemetrija kif qed ngħidu, għandek sistemi li huwa effikaċi ħafna, imma ovvjament iridu maintenance u continuous monitoring fuqhom stess. Dan kollu jinebbaħna lilhom is-sistema tad-distribuzzjoni tal-ilma m'għadix sempliċiment magħmula minn kan il-nuġibjuni. Iżda tħaddam fiha apparat teknoloġiku li s'intendi sabiex jitħaddem għandu bżonn id-dawl. Allura l-mistoqsija waħda sempliċi. X'jiġri meta nispiċċaw mingħajr dawl? Fil-fatt dik li għandek it-teknoloġija u t-teknoloġija trid id-dawl biex taħdem. F'ċirkustanzi fejn aħna jkun naħtuh ta' dawl li ovvjament that becomes beyond us, għandna ovvjament nipprovaw bil-flessibilità li jkun hemm, aħna nipprovaw kemm jista' jkun indawru l-ilma minn sistemi diversi. Ovvjament imbagħad minn dawk is-sistemi diversi tispera jkollok id-dawl dawk l-areas, jiġifieri ġieli kellna sitwazzjonijiet fejn kellna total blackout, allura impossibbli li inti tagħmel xi moviment għax m'għandekx minn fejn pratikament iddawar sistema, għax ma jkollokx supply minn fejn ħadd ipprova ddawar is-sistema. Imma otherwise nippruvaw kemm jista' jkun nillimitaw skont fejn jkun inqata' d-dawl bażikament l-outage. L-ilma dan is-sors importanti għall-bniedem. Li nagħmlu x'nagħmlu, nikbru kemm nikbru u niżviluppaw kemm niżviluppaw, neqpaw infittxu sabiex insostnu lejx intana. Waqt itħejjija għal dan il-programm ġitni kurzita u staqsejt minn fejn jiġi l-ilma f'Għawdex. Konvint li b'differenza għal Malta, ir-riżors naturali huwa aktar aċċessibbli. Iżda b'mod tekniku u prattiku, l-ilma f'Għawdex minn fejn jiġi? L-ilma f'Għawdex maġġor parti tiegħu huwa minn Għawdex stess. Hemm l-ilma tal-pjan li ġej mill-borħos u mill-pumping stations. Mbagħad meta ma jkunx hemm biżżejjed ilma nittoppjaw miċ-ċirkewwa għax iċ-ċirkewwa hemm reverse osmosis plant li għandu pipe li jaqbad ma Għawdex jgħad ħondoq imma jgħaddi minn fuq kemmuna. Żgur il-biċċa l-kbira tagħkom ma kellkomx idea kemm hemm xogħol u teknika wara dik il-qatra jew gelgul ta' ilma li joħroġ mill-vitt tagħkom. Meta ma kienx hawn reverse osmosis plants konna nażaw l-ilma tal-pjan, imma dejjem kien itmellaħ ħafna, kien hemm ħafna mluħa fl-ilma u dik il-mluħa kienet iddejjaqhom in-nies. U titlajna b'dak iċ-ċertu ħsieb anke jiena stess li l-ilma tax-xorb mhux tajjeb għax-xorb, l-ilma tal-vit mhux għax-xorb. Fil-fatt mhix vera assolutament. L-ilma tal-vit għalkemm fih ftit solids ġo fih ftit hemm mluħa ġo fih. Però huwa perfettament tajjeb għax-xorb. Nis forsi jikomplenjaw minn xi toma ta' klorin, però nista' nserraħ ras lin-nies illi dik il-klorin għandha sserħilhom rashom għax turi li lajm il-klorin fl-ilma ifisser li m'hemmx bakterja u viruses u affarijiet li jistgħu ħsara lill-bniedem, ma l-ilma huwa perfettament tajjeb għax-xorb. Illum li nafu aħjar x'qiegħed jiġri taħt l-art fl-impjanti ta' reverse osmosis u fil-pumping stations sabiex eventwalment jasal l-ilma fid-djarna, il-koll għandna nkunu kburin li f'pajjiżna minkejja l-isfida kbira ta' ilma naturali, kull wieħed waħda minna huwa moqdi bilma ta' kwalità. Hekk kif jiftaħ il-vitt tiegħu. Iżda din is-sistema ta' distribuzzjoni fejn tpoġġina madwar id-dinja. Bħala infrastruttura aħna għandna infrastruttura
li tikkompara tajjeb ħafna ma' pajjiżi oħrajn. Ġifieri aħna rinnomati ħafna għalli kienx kontroll tagħna, jiġifieri meta tqabbel ma' pajjiżi Ewropej u sansitra mondjali, aħna qegħdin top fejn jidħol leakage control. Mela l-livelli tagħna huma fost l-inqas li huma possibbli li wieħed jista' jinżel. Jiġifieri da sforz ovvjament ħafna snin ta' leakage control initiatives li għadhom saġġurata tal-lum. L-pjanar u l-pjanar tajjeb huwa kruċjali sabiex sistema bħal din mhux biss titħaddem iżda titħaddem bl-akbar effiċenza u kwalità possibbli. Bl-inqas inkonvenjent għall-klijent kull meta jkun hemm xi ħsarat u b'effiċenza li tkompli twassal l-ilma fid-djarna bl-aktar prezz kompetittiv. Infatti l-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma taħdem mingħajr waqfien sabiex tfassal strateġiji fit-tul, sabiex tilqa' d-domanda u l-bżonnijiet tal-konsumatur, taġġorna maż-żminijiet u taċċerta li l-operat jibqa' wieħed kompetittiv fin-natura ekonomika ta' pajjiżna.